M'għadix nistennew ukoll ta' xagħdu mhux ukoll. Issa jien sultu wieħed jaqgħod fuq l-ambon, ieħor jaqgħod hemm fejn nistallu jibqa' kif trid. Sejrin nagħtu bidu għat-talba tas-salmi tat-tifħir ta' sbieħ il-jum tal-erba' tal-ħames ġimgħa. Joġobkom fuq il-librett sibu fuq quddiem Page 3. biex ngħidu s-sejħa għat-tifħir l-Alla. Mulej iftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' radd il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-Alla tkollha. Fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma ċaċet il-orjiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jien qed qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, inti u trott jum ġdejt fuq ardna, keċċi s-swiet u d-dilam ta' moħħna, reġġa d-dawl għal-ħidma xierqa. Bħal ma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-indiem għal-qalbna biex tjubitek lejk id-dawwar lil ħattin li ħnintek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkejs mill-uħ minn rajna, nifdu d-dejn li bih tabbejna bil-waqat bil-ħażen tagħna. Għaliex riesa il-jum tiegħek li feħint seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinita ħanina, wiċċna fl-art il-koll nqimu, ġeddet fina l-qalbna nħidma biex nannulek għanja ġdida. Amen.
Is-Salmi paġna 24. Paġna 24. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Il-ħażen ifesfes lil-ħażin f'eħ qalbu m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandan bil-fema tiegħu li Alla ma jsibx fih tija x'jistmell. Kliem fommu kollu u gideb, ma jimxix bil-aqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq triq ħażina qabad ma jwarrabx dak li hu ħażin. Mulej, sasmew ittasal it-tiba tiegħek, sa sħab il-fedelta tiegħek. Mola smewiet il-ġustizzja tiegħek, baħar bla qiegħ il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża t-tiba tiegħek u Alla, għad-delta ġwen ħajk. Jistkennu liet il-bnedmin, bnedmin u bejjem intejnhom mulej. Jiġbow bil-ġid tad-dar tiegħek, tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tiba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' minnu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel il-gburi, ma titfanix il-barra qiegħ il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażin, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Mulej kbir, inti msebbaħ u tal-aġeb u b'saħħtek. Insġu għanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi olluh u sejħu lill-ismu. Għax il-mulej u Alla li xejjer u l-gwerer min idejn l-edewa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida, mulej kbir int u msebbaħ tal-aġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu l-ħlejja kollha għax int tkellimt u ma saru. Intbat l-Ispiritu tiegħek u għamilhom ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħalli l-ġebel b'ħaxmara quddiemek. Imma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbiru għal dejjem min għandu l-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien mulej kbir int u msebbaħ tal-aġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha ċabxbu jdejkom għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej il-olju tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Irażżan il-popli taħtna u l-ġnus qiegħed taħt riġlejna. U jażlinna il-wirtana, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq tat-trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abraham. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u filgħoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art li l-għażel il-mulej Alla tiegħek sabiex tkun il-poplu miksub tiegħu. Għax ħabkom u għax rid iżomm il-ħalfa li ħallef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar minit il-farawn is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla fidin li jżomm għal 1000 nisel il-patt bit-tiba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk kollha li jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Alla jeħlisni
mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull qerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Sinjal irid nisel ħażin u infidejl. Immebda sinjal ma jingħatalu ħlif dak tal-profeta Ġona. Kieġobkom qmu bil-wieqfa u nagħmlu s-sinjal tas-salib. Imbierak il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur jiftej il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għad-dejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħallef l-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusejn minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Jirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli iż-żjara tax-xemx tira. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet wid-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien sinjal irid nisel ħażin u infidejl. Immebda sinjal ma jingħatalu li f'dak tal-profeta Ġona. Is-Salvatur tagħna neħħa l-qadim u ġeddet kollox. U ried li l-bnedmejn isiru ħolqien ġdejt fih. Imberkuh u b'tama qawwija ngħidulu. Mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej, intwetna sema ġdejt u għar ġdida. Tiqafx ġeddidna bl-ispirtu tiegħek biex niġu nittennew bik għal dejjem f'Ġerusalem il-ġdida. Ħudna bħaddiema tiegħek biex nimlew id-dinja bl-ispirtu tiegħek. Ħalli l-għaqda tal-bnedmin isejħilha iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja u l-imħabba u s-slim. Għamel li nwarbu minna kulas u nuqqas taħsieb. Imlina bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Eħlisna mid-deni mulej. Tħallinix ninġibdu mill-fruwat li nassuna il-ġid veru. Nkomplu nroddulu ħajr il-mulej tal-ġid kbir l-għamil maħna permezz taż-żjara tal-Papa Franġisku u nitolbuh biex il-ħafna grazzi li l-mulej sawab fuqna ma nitilfuhomx, nieħdu ħsiebhom il-grazzja tal-Alla. Nitolbu għall-poplu tal-Ukrajina biex il-mulej ibirku bil-paċi u għal ħafna popli oħra li għaddejjejn minn tbatija ta' gwerra jew inġustizzji. Nitolbu l-mulej ukoll jeħlisna mill-pandemija u noffrulu t-talb tagħna. Niġbru t-talbiet kollha tagħna flimkien billi ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna l-qegħdin irrażnu l-ġisem u niċċaħdu mill-ħtijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ibarikna, iħarisna minn kull deni iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Imbierku l-mulej. Raddu ħajr lill-Alla.
ħtija ta' wlidek fin u naddafna id-bajja ta' ruħna sabiex nejxu għal-dek jensafin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Inti teħlisni mill-edewa tiegħi, tqedni fuq min jaħbat għalija, teħlisni minn nies ta' dnewwa mulej. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza, nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu lill-Qudies Jab Suffraġġju tal-mejjet Michael Grima. U Alla ħanin dawwa l-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel ta' indima u fit-tiba tiegħek għati widen għat-talbhom li tagħna. Int li tnissel fina x-xewqa tar-rabta miegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla bat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Dak iż-żmien is-Sultan Nebukadnesar qabad u qal: Sirak, Mesek u Abednego, jaqgħu għamiltu l-ħsieb li ma taqdux l-Allat u li ma tqimmux l-istatwi tad-deheb li jiena waqqaft? Issa ara intom xlesti li tinxteħtu fl-art u tqimu l-istatwa li jiena għamilt malli tissimgħu id-daq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-salterju, taż-żaq u ta' kull xorta oħra ta' mużika. Għax jekk ma tqumuwix tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn ta' nar iħeġġeġ. U liema hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja. Sidrak, Mesek u Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Sultan, aħna m'għandniex għalfejn inwieġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk kienu tas-sewek Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. Qar jekk le, kun naf, Sultan, li Allatek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deheb li inti waqqaft maħniex se nqumuha. Imbagħad is-Sultan intela bil-korla. Il-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesek u Abednego. U bħala tweġiba ordna jitqabbad fon 7 darbiet ishom mis-soltu u ried li jirġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu lil Sidrak, Mesek u Abednego u jixtħuhom ġal-fond tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsulieri tiegħu: Mhix tlieta kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-fond tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: U żgur, Sultan, iżda hu reġgħu qal: Dinx biċċa hi, jiena qiegħed nar 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-fond tan-nar.
bir-raba wieħed qisu xi wild l-Allat. Is-Sultan qabad u qal: Imbierek Alla ta' Sidrak, Mesek u Abednego li bagħat l-anġlu tiegħu u ħeles il-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla toħra ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna, imbierek ismek qaddis u msebbaħ flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-seb imqaddes tiegħek, imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi, imbierek int fil-wisa kollu tas-sema flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria ut lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: Jekk iżommu l-kelma tiegħi tkun tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: Aħna nisa l-Abraham qatt ma konna l-sira ta' ħadd, kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa. Weġibhom ta' Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub. U l-sir ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma liben għal dejjem jibqa'. Jekk liben jeħliskom tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jien naf li intom nisa l-Abraham, madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu qalulu: Missierna u Abraham. Qalilhom Ġesu: Kieku kontu wlied Abraham, kontu tagħmlu bħal ma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li jgħidtilkom il-verità li smajt minn għand Alla. Dajjem ma jagħmlux Abraham, intom tagħmlu bħal ma għamlu missirijietkom. Qalulu: Aħna maħniex li tiżżina, missier wieħed għandna lill-Alla. U qalilhom Ġesu: Li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni għax jiena ħriġt u ġejt minn għand Alla. Għax jien ma ġejtx minn rajja, imma kienu li batni. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub. Dak li qalilna Ġesu issa fil-Vanġelu. Mela kull min ikun fid-dnub inku qed jgħix ħajja ta' l-sir, naturalment fis-sens spiritwali. Il għaliex id-dnub, id-dalla mill-menti
u l-bniedem iġibu xejn. U allura jista' jkun veru li aħna nidinbu għax nagħmlu dak li jidnub tant ħajjarna għalih, rridu nqogħdu attenti ma li ma nċedux. Ma rridux inċedu għal dak li jkun irrid minna dnub, jiġifieri il-pjaċiri li hawn fid-dinja, is-sodisfazzjon fil-ħajja ta' kuljum, il-qlieħ, dawn jiddominawna b'mod li għamuna. Ir-reba pereżempju għall-flus, is-supervja, l-egoizmu, l-ejra, il-mibeda, dawn jistgħu jirkbuna b'tant qawwa li nitilfu l-kontroll fuqna infusna. U allura kull dnub imbagħad jassarna. Għalhekk kemm iridu noqogħdu attenti għalih. Kull dnub jassarna. Issa aħna veru naqgħu fid-dnub u allura b'xi mod ikonta dak li joġobna il-ġibda għal-ħażen iħajjarna wkoll biex inċedu għalih. Imma l-Knisja trid li kulħadd ikun ħieles mid-dnub u jekk jista' jkun anke mill-konsegwenzi tiegħu. U l-Knisja tgħidilna kif irid Alla. Alla ħeles lil dawk it-tliet żgħażagħ mill-forn tan-nar għaliex? Għax għafdaw fih hekk ukoll Ġesu jeħles lili u lilek minn kull jasar jekk aħna nirrikorru lejh u nittamaw fih. Allura imberkina aħna jekk il-fidi tagħna f'Ġesu hija daqshekk soda u qawwija għax biex tirbaħ il-ħażen inti nnifsek waħdek ma tagħmel xejn, trid tkun il-grazzja t'Alla u permezz tal-grazzja t'Alla iva kapaċi nirbaħ kull ħaġa ħażina li tista' tagħmel il-ħsara. U allura importanti ħafna illi nagħmlu ħilitna biex kemm jista' jkun nġibu quddiem għajnejna l-konsegwenzi ta' dnub. Tgħidx dnibt u ma ġra li xejn għax id-dnub dejjem ġo fih ikun hemm in-niket. U allura jiena bħala nisrani rrid nagħmel ġlieda kontra tiegħi innifsi, kontra l-ħsibijiet tiegħi, anki jekk il-ġisem tiegħi jipprova jinġibed għal ħwejjeġ li mhumiex tajbin, jiena rrid inkun li nġib il-preżenza t'Alla quddiem għajnejja u l-preżenza t'Alla tenni biex dak li hu tajjeb nagħmlu u dak li hu ħażin imbedu minni. U allura tajb li nitolbuh l-Ġesu ngħidulu, Ġesu ħanin, ismani u fil-pjagi tiegħek aħbini. Bil-wieqfa. Ħuti jeżis nitolbu biex aħna nħarsu l-kelma t'Alla f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu frott bil-perseveranza fil-waqt li ngħidu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja taż-żmienna nitolbu. Biex dawk li jbatu l-inġustizzi minħabba l-kuxjenza tagħhom jiġu meħlusa mill-verità li jxandru nitolbu. Biex iż-żgħażagħ tagħna jgħixu ta' bnedmin ħielsa u jixhdu kull manipolazzjoni u sfruttament tal-età żagħżugħa tagħhom nitolbu. Biex aħna ma nkunu l-sira ta' ħadd u ta' xejn, imma nilqgħu l-verità tal-kelma ta' Kristu li tallimna u tagħmilna bnedmin ħielsa nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna.
U Alla missier dawk li jittamaw fik, eħlisna mill-qerq tal-gideb tax-xitan u dawwalna bil-kelma ta' ibnek Ġesu sabiex inkunu bnedmin ferħana u ħilsa u dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju mqaddis imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa wkoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Nerfaw qlubna l-fuq. Niżuħ ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien raddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina drawit il-ħżiena, terfa'na ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina drawit it-tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqmuk id-dominazzjonijiet li tredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jifaħru kis-smewiet mas-serafin il-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokontan nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fiħinata għalina, ħajl ħobs. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, dadlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex orbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek muli aħna u namlu dam tifkira tal-pastoni li biebnek f'dina u tal-qaw minn jitlu gloris tiegħu fis-sema. Aħna li din nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazza u mal-Marija, ma' San Ġosep żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli u l-Marti Glorżi tiegħek, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba t-talb ix-xewqata dil-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ridek kollha u kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin wal-qaddej tiegħek Michael Grima. Wal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixbuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawr id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minoħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħmina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek,
inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li nset qabna bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtiek. Kif rid minnek il-missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja li d-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-istiek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Żdejt kelma waħda li moħħitkom fejn. Ġisem ta' Kristu.
Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Il-misteri qaddisa li rċivejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu l-qlubna mill-ġibdiet ħżiena u jwettquna u jħarsuna dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ejja nitolbu l-mulej tina l-grazzja li f'dan l-aħħar jum tal-eżerċizzi, fl-aħħar laqgħa tagħna, li aħna nippruvaw hekk dejjem infittxu aktar li noqogħdu għad-dawl tal-kelma tiegħu biex minna nirċievu id-dawl. Illum, propju għaliex huwa l-aħħar jum ta' dawn l-eżerċizzi, l-aħħar jum tagħna qabel nidħlu għall-iktar ġimgħa importanti fil-kalendarju tan-Nisrani ħanitkellmu fuq id-dawl tal-qawmien, fuq dak li qed jiġborna hawnhekk ma' xulxejn, fuq dak li qegħdin infittxu. U ħanitilqu propju mill-kelma ta' Alla. Hekk fl-Evanġelju ta' San Ġwan, wara li Marija Maddalena tmur tħabbar lid-dixxiepli u tgħidilhom Ġesu qam u ltqajt miegħu u kellimni. Taħsbu intom li d-dixxiepli ma baqgħux imbeżza? Taħsbu intom li b'xi mod jew ieħor naqas id-dlam minn qalbhom? Id-dixxiepli ġewwa baqgħu imsakkra. Id-dixxiepli ġewwa baqgħu magħluqa. U jgħidilna l-Evanġelista dakinhar fil-għaxija l-ewwel jum tal-ġimgħa waqt li l-bibien ta' fejn kienu id-dixxiepli minħabba l-biża' tal-Lut. Ġie Ġesu waqaf nofshom u qalhom Isliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Ferħu id-dixxiepli meta raw lill-mulej. Reġa' qalilhom Ġesu Isliem għalikom.
Hemmhekk kienu d-dixxiepli bil-bibien magħluqa. Il-dixxiepli kienu priġunieri. Id-dixxiepli kienu priġunieri tal-biża'. Kemm fil-ħajja tagħna nkunu priġunieri tal-biża'. Nibżgħu immiddu l-pass għax muġewin. Kemm insibuna f'ċirkustanzi fejn il-biża' titkellem b'saħħitha aktar mir-raġuni mis-sens komun. Nasal b'moħħi ngħid imma hekk għandi nagħmel. Imma l-biża' b'saħħitha aktar u tgħidlek kif ngħidu aħna. Il-kelb il-mismud kull ilma jaħsbu misħun. Mhux biżżejjed tinqaras darba, mhux biżżejjed iweġġewk darba, mhux biżżejjed tiġi offiż darba, għalfejn terġa' tħobb. Għalfejn tafda fl-umanità, għalfejn tafda lill-bniedem. Id-dixxiepli kienu magħluqa għax id-dixxiepli kienu delużi. Id-dixxiepli jemmnu f'Messija, emmnu li dan ħajsalvhom, imma ma kienux fehmu kif ħajsalvhom, ma kienux fehmu x'tip ta' Messija. U raw hemmhekk imsallab. U qalu kollox mitmum. Issa ġew jgħidulhom li l-Messija qam, li Kristu qam mill-imwiet, imma għadhom ma ħelsux minn dik il-biża'. Għadhom imbeżza. Jafu imma għadhom m'emmnux. Għax li temmen mhux biżżejjed li tkun taf. Li temmen huwa li taraf u li tikber. Mhux f'tant l-għarfien, imma f'relazzjoni ma' dak li qam. U kienu maqfulin, imdejqin, imma sejf, iħossuhom sejf fil-ħabs tagħhom. U anki aħna meta nkunu hemmhekk, mingħajr m'għandna l-ħila li niċċaqalqu nagħmlu pass il quddiem, inħossuna sejf, aktar sikuri fil-weġa tagħna. Ma nafx kif immitt il-pass, imma forsi aħjar ma mmiddux għax kien middu nista' naqgħu imwaġġa. Ma nafx kif inqum, imma aħjar ma nqumx għax jista' jerġa' jiġrili l-istess. Tibżax, Ġesu ser jidħol ġewwa. Ġesu se jiltaqa' miegħek fil-ħabs. Forsi t-tip ta' Messija li stennew id-dixxiepli mhuwiex il-bogħod wisq minn dak it-tip ta' Messija li nistennew aħna. Aħna ngħidu u nitolbu lil Alla jsalvana, imma x'tip ta' salvazzjoni nistennew? Għax il-mudell li għandna quddiem għajnejna ta' dak Kristu li ħajjenni, ta' kif Kristu ħajjenni, mhuwiex forsi il-mod ta' Kristu. Aħna għandna quddiem għajnejna Alla li huwa Superman. Aħna għandna quddiem għajnejna li huma minnu b'saħħtu huwa xi Superman. Li jiġi u kif isalvani billi jbiddel iċ-ċirkustanza, iħassar il-problema. Ġesu mhuwiex dak it-tip ta' Messija. Ġesu għax vera jrid jisalvak, int minn int anki bil-problema, anki bil-weġa tiegħek, jidħol fil-weġa tiegħek, jidħol fil-problema tiegħek.
u jilbes il-weġa tiegħek. U din hija l-ħniena. Aħna meta ngħidu ħniena nifhmu maħfra. U l-ħniena hija maħfra. Imma x'inhi l-ħniena jekk mhijiex li anki jekk int għadek fid-dlam, anki jekk int għadek fid-dlam ta' dnub, fil-ktajjen tal-ħabs ta' dnub, hemmhekk qabel għamilt l-ewwel pass, qabel iċċaqlaqt, hemmhekk stess diġà tista' tisma' min jgħajatlek. Tista' tisma' min ikellmek. Tista' tisma' l-vuċi ta' Kristu li ġiet tiltaqa' miegħek anki hemmhekk fejn int. Hemmhekk ġej jiltaqa' miegħek Kristu. Fejn int qiegħed int. Taħseb li trid tagħmel xejn. Taħseb li trid tmur imkien. Ma kun konxu dispost li Kristu ġej jiltaqa' miegħek. Ħalli tisimgħu. Ħalli l-vuċi tal-weġa tiegħek ma tħallix tifga tostor il-vuċi tal-ħniena ta' Alla. Għalhekk trid taċċetta. Aħna ngħidu taċċetta s-salib u kultant nużawha ħażin din il-frażi. Għax mhijiex kwistjoni ta' remissjoni, ta' aċċettazzjoni banali. Ta' aċċettazzjoni banali fejn jiena ngħid u issa m'hemmx tagħmel, le mhix kwistjoni ta' passività. Ma pjuttost hija kwistjoni li tkun attiv. Anke meta ma tistax tiċċaqlaq. U kif tkun attiv? Fli qalbek ma tkunx riqda tkun imqajma. Li taċċetta s-salib mhuwiex li tieqaf li tfittex il-Krist. Mhuwiex li tieqaf li tfittex il-Kristu. Imma li dik it-tħabbira tal-qawmien naraf u nistennija anki llum. Imbagħad jiġu użati tliet verbi. Tliet verbi li b'xi mod jew ieħor huma l-mappa. Il-mappa tal-ħajja spiritwali. Ġesu ġie, Ġesu waqaf f'nofshom u Ġesu qal. Ġesu ġie. U dik il-ġie hija bħal fidi. Il-fidi mhijiex xi ħaġa sempliċement naturali li tkun tafu daqshekk. Il-fidi hija don, rigal minn Alla li inti temmen. Li ġie Kristu u li tirċievi d-don tal-fidi. U x'inhi din il-fidi? Li inti temmen li anki jekk kull raġuni qed tgħidlek le impossibbli li minn hawn tieħu l-ħajja, li minn hawn timxi l-qudiem, li inti temmen u li inti temmen ifisser li inti taf, ċert, żgur, li għaliex dak il-vojt mhuwiex vojt, dak id-dlam mhuwiex dlam għax huwa preżenza, għax fih hemm preżenza. Minn hemmhekk, minn ġodlam ta' dak il-qabar magħluq, ħatimbet il-ħajja. Ser tieħu il-ħajja. Li inti temmen, li inti taf li Alla huwa akbar mill-weġa tiegħek. Li id-dawl ta' Alla huwa qawwi aktar minn dak it-tlam li inti taħseb li qiegħed fih.
Ġesu waqaf nofsu. Ġesu waqaf nofsu. Ġesu daħal f'dak iż-żmien, f'dak l-ispazju ta' dak id-dlam. Ġesu hemmhekk kellimhom. Ġesu hemmhekk beda mill-ġdid jerġa' jibni u jsewwi dak li kien tqatta'. Dik ir-relazzjoni. Il-problema tagħna li ħafna drabi ma nifqux. Ħafna drabi aħna nibqgħu nduru fuqna nfusna. U ma narfux id-dawl. Għaliex? Għax għajnejja qed jiffukaw biss fuq id-dlam. Jiena nista' nkun miexi għajjien imma miexi fl-isbaħ post. Imma ma jkollix il-ħila nolli għajnejja l fuq minn saqajja u jista' mhux ikun hemm l-isbaħ xenarju, l-isbaħ muntanji u l-isbaħ baħar madwari jekk jiena nibqa' nħares lejn saqajja u niffissa biss fuq kemm baqali x'nimxi u kemm għajjejt. X'jista' jserraħni? Le, Ġesu waqaf f'nofshom. Kemm hu sabiħ li nkunu konxi li aħna wkoll irridu nifqu. Nifqu, l-ewwel nett nifqu u ninġabru. Imma nifqu ninġabru għaliex aħna bħal Marija li għat-tonalità kif qedna fl-ewwel laqgħa tagħna, għat-tona l-melodija ta' dik liva tagħha, dik liva stess żammitha wiefqa taħt is-salib. Wiefqa taħt is-salib mhux għax kienet b'saħħitha aktar minn nisa l-oħra, imma x'is-saħħa tagħha kienet ġejja mir-rabta tagħha ma' dik liva stess imsalba mal-verb ta' Alla msallab. U kien hu fit-twettiq tar-rieda tal-missier li kien se jollih, kien se jqajmu li jiżammet wiefqa, li jiżammet f'qalba dik il-fidi maċ-ċenaklu fiċ-ċenaklu mad-dixxiepli. Imma aħna rridu naċċettaw li jekk aħna qegħdin nitkellmu minn relazzjoni ma' Ġesu, m'hemmx relazzjoni li ma tibdix minn laqa u m'hemmx relazzjoni li ssir mill-lum għal-għada. Irridu naċċettaw iż-żmien li għandna bżonn biex aħna nifhmu, biex aħna narfu, biex aħna nsiru aktar inħobbu. Li aħna ma nistennewx aktar milli Alla jistenna minna. Ħafna drabi aħna ibsi maħna nfuq aħna nimmaġinaw li Alla ħajkun jibes maħna, ma mhux Alla jibes maħna, aħna jibsa maħna nfusna. Alla les jistennik. Imma jien minix les nistenna li l-nifsi. Alla tani żmien mhux biex nibqa' fil-ħama ma biex inqum. U jien m'għandix is-saħħa nqum għaliex m'iniex dispost nagħti żmien li l-nifsi biex inqum kif għandi nqum. U Ġesu qal, u Ġesu tkellem. It-tielet verb, it-tielet azzjoni ta' Ġesu. Din il-kelma li jidwiet sa mill-bidu tas-sekli, sa minn qabel is-sekli, qed tidwi hemmhekk f'dik id-daqsxejn ta' kamra fejn id-dixxiepli qegħdin magħluqin. Din l-istess kelma qiegħda tidwi llum fil-qalb tagħna. Din l-istess kelma qiegħda tidwi u tistiednek
tibżax issir l-eku ta' din l-istess kelma. Biex tidwi u tgħid xiex, il-paċi magħkom, is-sliem għalikom. Kemm il-darba ngħiduha fil-quddiesa, il-paċi magħkom, il-paċi magħkom. U aħna forsi kważi b'mod superfiċjali, mhux għax ħażin ma kultant superfiċjali, ngħidu il-paċi magħkom ifisser li jiena mela f'qalbi il-marit inkun miġġieled ma' ħadd inkun nħobb il kulħadd. Aħseb ftit sewwa. Wara jistax ikun possibbli li 100% ma ġorx f'qalbek xi weġa għal xi ħadd. Aħseb ftit sewwa. Mela jiena ma nista' qatt ngħid il-paċi magħkom. Trid tkun bdejt taċċetta li ħataħfer iwa biex tgħid il-paċi magħkom. Imma meta aħna ngħidu il-paċi magħkom fil-quddiesa, m'aħniex sempliċement ngħidu hekk. Ara meta kont l-Italja fil-Knisja ta' Milan fir-Rita Ambrosjan, qabel l-offerti jagħtu l-paċi. U dik il-paċi qabel l-offerti tagħmel riferiment għal dak li jgħid Ġesu qabel ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal, ara li tkun sewwa magħhuk, ħalli l-offerta tiegħek quddiem l-artal, mur skuża ruħek magħhuk imbagħad arġa' ejja u kompli tella l-offerta tiegħek. Iva, hekk tfisser dik il-paċi, dak tindika dik il-paċi, imma aħna l-paċi ma ngħiduhiex hemmhekk. Fiex ħin ngħidu l-paċi aħna? Fiex ħin nagħtu l-paċi aħna waqt il-quddiesa? Aħna l-paċi waqt il-quddiesa nagħtuha wara l-konsakrazzjoni. Qabel it-qarbin, meta il-preżenza ta' Ġesu, ta' dak Ġesu li ġie msallab li qam mill-imwiet u li daħal f'dak id-dlam, qiegħda hawnhekk preżenti fuq l-artal, l-istess preżenza u fikom bħalkom qed tidwi dik il-kelma il-paċi miegħek. Mela xi tfisser dik il-kelma l-paċi miegħek, tfisser Kristu qam u qam tassew u qiegħed hawnhekk daħal fissa fl-istorja tiegħek fil-preżent biex joħorġok minn dak id-dlam li inti forsi tinsab fih, il-paċi miegħek. U qed tissir eku ta' dik l-istess paċi, ta' dak l-istess sliem li issa qed jingħad u jerġa' jitħabbar mill-ġdid permezz tiegħek l-istess paċi ta' jum il-qawmien. Għax meta tħabbrilhom din il-paċi, meta ngħatalhom dan is-sliem lill-apostli fl-ewwel jum. Metu l-ewwel jum? Il-Ħadd. Hemmhekk il-Ħadd meta intom tkunu mdawrin ma' din il-mejda, ma' dan l-artal tas-sakrifiċċju, hemmhekk tirċievu il-paċi ta' Kristu r-xost, tingħaqdu tidħlu tarfu li intom maqudin u imdaħlin fil-glorja ta' dan id-dawl ta' Kristu r-xost u intom issiru l-eku tagħha. Imma dan l-eku, din il-paċi ta' Kristu r-xost li aħna doqna fid-dlam tagħna fis-salib tagħna, aħna ma nistgħux inżommu għalina, għalhekk intom issiru l-eku tagħha, għalhekk aħna nidwuha. Biex issa inti xin toħroġ minn dak il-bib tal-Knisja, inti jissir it-ħabbira inkarnata tal-għejd. Inti jissir l-eku tal-paċi fi Kristu. Għaxin kont tami u issa tnara d-dawl, għaxin kont mejjet u issa qomt. Qomt bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. U għalhekk qed inħabbar il-glorja tal-għejd bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. U m'hemmx azzjoni waħda, mill-iżgħar waħda
sa l-ikbar waħda li tirrikjedi l-ikbar sakrifiċċju li mhijiex xhieda ta' din it-tama, ta' din l-imħabba, ta' din il-fidi f'dan id-dawl, f'din il-ħajja ġdida li aħna irċivejna fl-imsallab u mqajjem, fl-imsallab u rxoxt. Għax waqt li aħna għadna insofru fil-ġisem tagħna qed inkomplu fil-passjoni ta' Kristu għal xiex. Fil-passjoni ta' Kristu miexin għad-dawl tal-qawmien għal xiex. Għas-salvazzjoni tal-istess dinja. Bħalma Kristu mexa mal-apostli tiegħu u rihom il-glorja tiegħu hekk qed jimxi fina permezz tagħna biex ikompli jwassal l-istess dawl. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.